L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Standard & Poor's ikkonfermat rating ta' A- bi prospetti stabbli għal pajjiżna. Dan baqa l-aqwa livell ta' rating li din l-Aġenzija għattat lil pajjiżna fl-aħħar 10 snin. F'rapport mill-esperti ta' Standard & Poor's, magħrufa li ma jħarsu lejn wiċħat, ingħad li dan iċ-ċertifikat pożittiv għall-ekonomija Maltija ġej minħabba li l-produttività f'Malta baqgħet għaddejja. Dan f'kuntest li l-impjiegi ġew salvati u bosta nies baqgħu jaħdmu, kif waqt pandemija Malta naqset il-qatt f'livelli rekord fl-istorja. L-esperti ta' din l-Aġenzija Amerikana qalu li l-investiment f'pajjiżna żdied b'19% u dan jindika tkabbir ekonomiku b'saħħtu. Fuq sinjali ta' rkupru mill-pandemija, Standard & Poor's semmiet il-programm ta' tilqim b'saħħtu li kellha Malta waqt li kien hemm għajnuna finanzjarja mill-Gvern bħal Covid Wage Supplement. Ir-rapport ta' Standard & Poor's saħansitra jsemmi li l-ġid nazzjonali se jkompli jikber b'0.8% u dan meta statistika uffiċjali tal-NSO diġà uriet li l-ġid nazzjonali s-sena l-oħra waqt pandemija jisboq dak fl-2019 meta ma kienx hawn pandemija u dan b'9 biljun euro. Dwar l-FATF, ir-rapport jinnota kif Malta indirizzat ir-rakkomandazzjonijiet tal-FATF, kif qalet l-FATF stess il-ġimgħa li għaddiet. Bl-esperti ta' Standard & Poor's jgħidu li dan ifisser li Malta mistennija dat titneħħa mill-proċedura ta' aktar monitoraġġ. L-esperti internazzjonali qed ibassru wkoll li daqs 3 snin oħra, id-deficit se jonqos għal 1% filwaqt li s-sena d-dieħla il-pis tad-dejn se jinżel taħt is-60%. Fl-2011 taħt il-gvern ta' Lorenz Gonzi, id-dejn ta' pajjiżna kien ilaħħaq is-70.2%, ferm iżjed minn meta pajjiżna beda jaffaċċja kriżi ferm akbar bil-pandemija tal-COVID-19.